L-istabbiltà fil-prezz tal-fuel faħru għall-imsieħba soċjali kollha. Iżda il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil jemmen li din it-tip ta' politika fil-qasam tal-enerġija ma tgħinx lill-familji. Skużi dik l-istabilità ma tantx tgħin lill-ħaddiema, ma tantx tgħin lill-familji, ma tantx tgħin lin-nies illi jridu imorru jimlew il-karozza bil-petrol u d-diesel. F'intervista fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil reġa' indika li jippreferi prezz li jilab skont is-suq internazzjonali. U mhux jiftaħar politika ta' stabbiltà li tfisser prezz fiss bi prezz għoli. Ir-roħs ta' nhar it-tnejn daħal fi żmien li żdied il-prezz internazzjonali taż-żejt u li kważi l-pajjiżi kollha fl-Unjoni Ewropea żiedu l-prezzijiet tagħhom. Iżda għal Simon Busuttil dan għandu interpretazzjoni oħra. Minflok ma jaqbad u jbaxxi il-prezz tagħhom meta tbaxxa daqstant il-prezz tagħhom joqgħod iqattar ftit fl-aħħar ta' kull xahar biex min għalih inċabxpulu. Meta l-prezz raħas fil-bidu ta' frar, kien intqal ċar li l-prezz kien se jerġa' jorħos f'Marzu u April. Dan għax il-Gvern daħal fi ftehim ġdid. Iżda jidher li l-Busuttil lanqas din ma oġbitu. Għax Joseph Muscat kien diġà għamilha ċara li fl-aħħar ta' Marzu kien ser iraħħas u mhux qabel. Busuttil għal dan fil-waqt li tenna li r-roħs fil-prezz sar bis-saħħa tiegħu. Jiena naħseb illi wasalna għal traħħis fl-aħħar ta' Jannar u fl-aħħar ta' frar grazzi għad-determinazzjoni tal-Oppożizzjoni